Bħal Edi Fenekadami, aħna nħarsu lejn il-Maltin għax kapaċi u għandna fiduċja kbira fil-poplu Malti Wawċi. Din id-dikjarazzjoni li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista illi saritlu waqt il-programm speċjali feluq il-91 sena tal-President Emeritu Edi Fenekadami. Fejn ħarġu wkoll is-similaritajiet li esperjenza pajjiżna qabel l-elezzjoni kruċjali tal-1987 mas-sitwazzjoni attwali ta' pajjiżna. Mek fejn nara similaritajiet, fejn għandek illum għal-grazza tal-la m'għandekx il-vjolenza mifruxa li kellek dak iż-żmien, però kellna qtil, kellna l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja palma dak iż-żmien kellna qtil ta' Raymond Caruana. Da żmien għandna min qiegħed jipprova jikkontrolla wkoll id-dritt tal-libertà tal-espressjoni jew jintimidek kif dak iż-żmien kellna forsi b'sistemi differenti wkoll. Dan iż-żmien għandna l-kontroll tal-State Broadcaster l-istess palma kien hemm dak iż-żmien. Kien fid-dawl ta' dan kollu li Bernard Grech spjega li l-poplu Malti dejjem baqa' reżiljenti u l-poplu Malti jrid il-bidla. Li mhux qegħdin jifhmu li ma jifhmux huwa r-reżiljenza tal-poplu Malti. Dal-gvern iħobb isemmiha r-reżiljenza tal-poplu Malti, però ma jirrispettaħiex u ma jifhimx biżejjed dik ir-reżiljenza xi tfisser. Huwa il-poplu Malti li fl-aħħar mill-aħħar jirbaħ. U żommu jew tipprova żommu kemm tista' żommu l-isfel il-poplu Malti iqum u l-poplu Malti jieħu dak li jrid. U hekk qed jagħmel. Il-poplu Malti hija tibiddel illum ix-xenarju politiku. Diġà bagħat messaġġ ċar fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali u kuljum aktar u aktar nies qegħdin juru illi jridu bidla. Bernard Grech fakkar ukoll li d-deċiżjoni li Malta ssir membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea kienet waħda mill-aqwa deċiżjonijiet li ħa Edi Fenekadami. Deċiżjoni li għadha sal-lum il-ġurnata tiswa taġid lil poplu Malti Wawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ikompli jkun fuq quddiem sabiex jaħdem għall-ġustizzja, għall-bidla u għall-ekonomija li toffri frott għal kull faxxa tas-soċjetà.